ċifri proviżorji tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-ewwel 3 xhur tas-sena it-tkabbir ekonomiku ta' Malta reġa' kien b'saħħtu ħafna u jisboq bil-kbir dak ta' pajjiżi Ewropej oħrajn. L-NSO qal li miċ-ċifri tal-ekonomija Maltija joħroġ li l-prodott domestiku gross bejn ix-xhur ta' Jannar u Marzu kien ta' 213 miljun u 800 elf euro aktar milli kien fl-istess 3 xhur tal-2018. Fil-fatt, fl-ewwel 3 xhur tas-sena rata ta' tkabbir ekonomiku laħqet l-4.9% li kienet l-ogħla rata fost il-pajjiżi taż-żona ewro u 3 darbit akbar mill-medja Ewropea. It-tkabbir ekonomiku kien xprunat minn żieda qawwija fil-konsum privat sostnut minn tkabbir sostanzjali fit-dħul tal-ħaddiema. Fil-fatt, fl-ewwel kwart tas-sena il-pagi f'pajjiżna kienu 72 miljun euro ogħla aktar milli kienu s-sena ta' qabel, żieda ta' 6%. L-istatistika turi wkoll li l-konsum privat żdied bi kważi 4% wara li jitneħħa l-effett tal-għoli tal-ħajja. It-tkabbir ekonomiku kien xprunat ukoll bl-andament pożittiv tal-kumpaniji bil-qlieħ tagħhom jiżdied b'125 miljun euro, jew żieda ta' 9%. Dan it-titjib wassal biex in-negozji privati flimkien mas-settur pubbliku investew 520 miljun euro fl-ewwel kwart tas-sena, li tfisser żieda ta' 125 miljun euro meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll li l-akbar tkabbir kien fis-settur ta' servizzi li ra żieda ta' 43 miljun euro jew 12%. Is-settur tal-gaming kabbar l-operat b'36 miljun euro jew 9%, fil-waqt li l-oqsma tal-bejħ u tal-lukandi u r-ristoranti kibru b'25 miljun euro jew 5%. Il-valur miżjud fil-manufattura kiber b'7 miljun euro, fil-waqt li fil-kostruzzjoni kien hemm żieda ta' 12 miljun euro. Is-settur finanzjarju kiber bi 11 miljun euro jew kważi 6.5%. Fi-stqarrija il-Gvern qal li l-politika ekonomika qed twassal għal tkabbir mifrux fil-waqt li qed jiżdied b'mod sostanzjali id-dħul tal-ħaddiema kif ukoll tan-negozji. Qal li dan it-tkabbir qed jiġġenera livell ta' investiment bla preċedent li se jwassal għal titjib fil-kwalità tal-ħajja u jpoġġi l-bażi ta' tkabbir futur għall-ekonomija Maltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.